L-aħwa Giorgio Alfred De Giorgio flimkien ma' Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu ma setux jemmnu li ġew arrestati b'rabta maqtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan intqal minn Vince Muscat il-Koħħu waqt li kompla l-kontrażami fil-qorti hekk kif komplit il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-aħwa De Giorgio b'rabta maqtil ta' Caruana Galizia. Fil-qorti intqal kif l-aħwa De Giorgio kienu b'saħħithom ħafna u ma stennewx li se jiġu arrestati. Tul ix-xhieda tiegħu il-Koħħu qal kif jumejn wara li huwa tkellem mal-pulizija fil-ħabs, l-aħwa De Giorgio kienu jafu b'dak li qal il-Koħħu lill-pulizija. Irrakkonta kif darba minnhom fil-ħabs waqt li l-aħwa De Giorgio u hu kienu jistennew lill-avukat tagħhom qalulu li huma riparla d-depow. Vince Muscat ikkonferma wkoll li ċ-Ċiniż u l-Fulu qalulu b'dak li huwa qal lill-pulizija. Il-Koħħu saħaq li huwa kien jaf li l-aħwa De Giorgio kienu jafu li se jkunu arrestati f'Diċembru tal-2017 bl-informazzjoni bdiet tasal mingħand l-eks assistent kummissarju Silvia Valletta fejn imbagħad tasal għand Chris Cardona li beda jgħid lil Alfred De Giorgio. Il-Koħħu fix-xhieda tiegħu semma kif l-aħwa De Giorgio flimkien mal-avukat tagħhom qal kif kienu se jibgħatu ittra lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Intqal ukoll kif l-aħwa De Giorgio kellhom ftehim li ħorġu b'libertà proviżorja. Frederick Dalli ta' 38 sena mill-Marsa inżamm arrestat wara ċaħat li kellu fil-possess tiegħu ammont kbir ta' droga. Il-prosekuzzjoni qalet kif il-pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga flimkien mar-Rapid Intervention Unit arrestat l-imputat hekk kif allegatament instabu fuqu madwar 70 qartas droga suspettata kokaina u 8 tiqrata suspettata droga eroina. Dalli tressa l-qorti mixli li kommetta dawn ir-reati f'distanza ta' 100 metru minn skola. Barra minn hekk, Dalli ġie akkużat ukoll li kiser il-5 kundizzjonijiet ta' libertà proviżorja imposti fuqu bejn Marzu ta' sentejlu u Marzu ta' din is-sena. Id-difiża mmexxija mill-avukati Mario Mifsud u Amanda Spiteri Grek ma talbitx għal ħelsien mill-arrest tal-akkużat. George Lanzon ta' 52 sena mill-Mosta inħeles minn kull akkuża miġġuba kontrih. Huwa kien mixli li fl-2015 kien involut f'serqa ta' diversi prodotti tal-ikel li ma prodotti ammontaw għal aktar minn 2300 euro, kif ukoll li kellu fil-possess tiegħu diversi prodotti tal-ikel misruqa. Intqal li s-serq ġie nnutat wara li l-ħanut minn fejn allegatament insterqu l-prodotti innota diskrepanzi sostanzjali fil-kontijiet. Għal Lanzon deru l-avukati Dr. Dean Healy u Dr. Veronique Dalli.